Aktar kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema tas-servizz pubbliku. B'tibdiliet li għamel il-Gvern benefiċċji li diġà kienu ilhom fis-seħħ issa ġew estiżi. Fost l-oħrajn hemm il-lif tal-paternità fejn il-missirijiet li jaħdmu mal-Gvern flok se jgawdu minn jumejn lif meta jsiru missirijiet, issa se jkollhom 5 ijiem. Miżura oħra hi li l-uffiċjali pubbliċi jistgħu jieħdu nofs il-lif tagħhom f'sigħat. Din hija xi ħaġa ġdida kif qabel persuna se tieħu lif sigħat sa massimu 40 siegħa. Dawk li qegħdin fuq l-għadba tal-pensjoni wkoll se jgawdu għaliex il-lif ta' qabel l-irtirar jista' jibda jiġi utilizzat fuq perjodu ta' 6 xhur. L-uffiċjali pubbliċi se jkollhom ukoll l-għażla li jieħdu unpaid leave kemm il-darba jmorru jgħixu barra minn Malta jew ikunu qed ifittxu impjieg alternattiv mal-privat. Bidla oħra fis-servizz pubbliku setgħin biex dawk li jkollhom raġunijiet speċjali se jkunu intitolati għal 3 xhur leave flok ma kien jiġri qabel meta l-ħaddiema kellhom biss 30 jum. Meta tħabbru dawn il-miżuri, il-Ministru għad-Dialogu Soċjali u l-Libertajiet Ċivili Helena Dalli sostniet li l-Gvern irid ikun mudell għal min iħaddem. Spjegat li b'dawn il-miżuri il-Gvern ta' bilħaq qed itejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema filwaqt li jżomm mal-wegħda elettorali tiegħu li ma jħaddimx nies bil-prekarjat. Il-Ministru Dalli kienet saħqet li l-Gvern huwa wieħed proattiv u qed ikun aktar sensittiv għar-realtajiet tal-familji li minn żmien għal żmien jinqalalhom il-bżonn li jibbenefikaw minn miżuri introdotti fis-servizz pubbliku. Sa dan it-tant il-bidliet tal-ħaddiema tas-settur pubbliku jinkludu wkoll il-kodiċi fil-Public Service Management Code. Filwaqt li dan id-dokument li jirregola l-imġiba tal-ħaddiema tqassar u nkiteb bi kliem li jinftiem, issa hemm inkluż fih punti li rregolaw il-proċess ta' reklutaġġ fis-servizz pubbliku, pagi u allowances fost l-oħrajn.